Maħna għanna l-Silvio Xkembri, l-onorevoli Silvio Xkembri, kif ukoll anke għandna mistieden ieħor illum maħna għandna wkoll Nicolas Spiteri, Responsible Gaming Foundation. Bdejna l-ġimgħa l-oħra kienet iktar bħala introduzzjoni, Silvio, fejn rajna eżattament il-ħidma kif ukoll anke lan tal-fondazzjoni Responsible Gaming Foundation. Illum x'ħankunu qegħdin nitkellmu. Brian, kif qed tajjeb inti l-ġimgħa l-oħra tajna xejn introduzzjoni statejta tal-ispettaturi ta' dal-programm fuq x'inhija Responsible Gaming Foundation x'edha tagħmel u fejn tista' tgħin. Bażikament forsi għal dawk li ma segwewniex il-ġimgħa l-oħra kif meta ngħidu Responsible Gaming Foundation twaffqet jisu bejbiet u sena u nofsilu bilan li tippromovi kemm jista' jkun il-lob responsabbli. Issa lob responsabbli x'jiġifieri lob responsabbli nistgħu nqabluh bħal meta inti tmur tieħu drink. Jekk inti tieħu drink għal festa mhijiex problema, iżda jekk inti l-istess drink tieħdu filgħodu f'nofsinhar flaxija u kuljum, hemmhekk tibda ssir il-problema. U l-istess il-lob. Aħna li jkollok persuna umur darba fil-kazino jew jilgħab fuq xi logħba hekk, darba dik ma narawx problema, tista' narawha bħala attività ta' rikreazzjoni. Però min-naħa l-oħra nafu li din l-attività tista' taqaf vizzju u hemmhekk tiġi l-problema. U allura bħala Responsible Gaming Foundation, apparti li nedejna servizz ta' helpline li huwa 1777 fejn hemmhekk in-nies li għandhom il-problema jew familjari u ħbieb ta' dawn in-nies li jkunu qegħdin fil-problema fil-vizzju tal-lob jistgħu jċemplu għal għajnuna u support kif ukoll għal direzzjoni sa fejn jistgħu jfittxu din l-għajnuna. Apparti minn hekk tajjeb li nista' nħabbar ukoll fuq dal-programm li mill-ewwel ta' April dan is-servizz ħajibda jingħata 24 siegħa kuljum. U allura dak li jkun jista' mill-kumdata ta' daru jċempel fuq in-numru 1777 u jidderġuhom batal kull tip ta' għajnuna li jkollu bżonn b'relazzjoni jew anke xi informazzjoni jew jirrapportaw xi illegalità, hemmhekk inkunu nistgħu ngħinu wkoll aħna min-naħa tagħna. Però apparti minn hekk proġett li konna semmejna huwa dak li aħna semmejnih il-Corporate Social Responsibility Program. Fejn hemmhekk rajna li nallokaw ammont ta' flus li tiġġenera l-istess industrija tal-lob sabiex hemmhekk ħriġna ftaħna sejħa pubblika fejn l-organizzazzjonijiet minn Malta u Għawdex setgħu japplikaw sabiex huma jkunu jistgħu jagħmlu attivitajiet u organizzazzjonijiet u proġetti li jkunu alternattiva għall-lob sabiex dawn l-għaqdiet ikomplu jikbru fil-ħidma tagħhom jiġbru nies lejhom u tal-li jkunu qegħdin jaħdmu f'din l-organizzazzjoni ovvjament jitbetu mill-vizzi tal-lob. U fil-fatt illum għandna wkoll mistieden Nicolas ukoll fejn nagħmlu l-proġett ukoll ġewwa s-Siġġiewi, forsi jista' mbagħad jitkellem daqsxejn ukoll minn naħa tiegħu kollu. Iva. Kif inti l-ewwel qed Nicolas? Tajjeb ħafna, grazzi. Tajjeb. Mela, bażikament bħalma qal tajjeb l-Onorevoli Xkembri, aħna min-naħa tagħna bħala Kamra tan-Nar San Nikola ta' Siġġiewi benefikajna minn dawn il-fondi bl-iskop huwa li aħna nintroduċu iktar sigurtà, iktar safety ġewwa l-Kamra tan-Nar biex bekk aħna inħeġġu aktar volontiera li jiġu u jippratikaw Fatti bħalissa fuq ġewwa l-iskrin l-Kamra. tat-televiżjoni din naraw dan ir-ritratt. Dak kien waqt li varajna dawn il-coveralls għax aħna bażikament bil-proġett ħanajtek li konna proponejna u benefikajna minnu ġibna l-fondi għal dawn il-coveralls li huma fire retardant, fireproof, antistatic li jipprovdu ħafna iktar sigurtà fuq kull min ikun qed jimmanufattura n-nar ġewwa l-Kamra tan-Nar. Ovvjament l-element ta' sigurtà, l-element ta' safety hija waħda mill-aktar affarijiet importanti ġewwa l-Kamra tan-Nar, allura biex ovvjament isserraħ moħħ dak li jkun aħna bħala Kamra tan-Nar introduċejna din l-idea u bekk dak li jkun jiġi u jikkontribwixxi ġewwa l-Kamra tan-Nar iktar b'moħħu mistrieħ. X'inhu eżatt meta ngħidu il-Corporate Social Responsibility Program? Kif nistgħu nfissruh ftit kliem? Hawnhekk forsi nitlu minnaħa x'inhu l-ħsieb tagħna. Ħsieb tagħna huwa kif diġà semmejt ħriġna sejħa fejn benefikaw 21 għaqda madwar Malta u Għawdex sabiex jagħmlu proġetti. Issa l-proġetti huma f'diversi u vari u fil-fatt grazzi wkoll dal-programm nkunu qed niltaqgħu ma' diversi entitajiet
fejn ngħidu grazzi għal dawn il-fondi x'kun qed jagħmlu. Il-ħsieb huwa li iktar ma nintroduċu attivitajiet, iktar ma nħajru nies li jikkontribwixxu l-ħin liberu tagħhom f'organizzazzjonijiet oħrajn, dak li jkun il-ħin ikun qed jiddedikah għal din l-organizzazzjoni u mhux ikollu dak il-ħin li jista' jiddedikah mbagħad għall-lob. Jiġifieri huwa stat ta' fatt li in-nies li jkollhom ħafna ħin liberu li ma jkollhomx fejn jiddedikawh, iktar hemm ċans li da jaqgħu fuq vizzi. U allura aħna sabiex nippromovu attivitajiet oħra, jekk kienu sports, jekk kienu f'dal każ eżempju l-laqda tan-nar, jekk kienu ukoll fil-volontarjat f'organizzazzjonijiet oħra, hemmhekk inkun qed naraw li grazzi wkoll għal din l-attività ammont ta' nies f'dik il-lokalità partikolari u anke fuq livell nazzjonali jkun qed jiddedikaw dan il-ħin. Fil-fatt eżempju il-ġimgħa u nofsilu 15-ilek Mr. Żball illonċajna wkoll proġett ieħor tal-Alternative Learning Program li huwa proġett interessanti wkoll li jkalla jrid ikollna wkoll l-opportunità li niġu nitkellmu wkoll fuq dal-proġett, però l-għan finali, l-għan ħari huwa li kemm jista' jkun in-nies imbeduhom mill-possibilità li jaqgħu fil-vizzju. U din tista' ssir billi inti timla dak il-ħin liberu li jkollok b'volontarjat u billi anke inti tagħti iktar ħin il-laqdiet. Però fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ huwa dan li l-lob jista' jkun responsabbli jekk inti tkun kapaċi tikkontrollah. U minn hemm anke mbagħad grazzi għal dawn il-proġetti qegħdin ikunu konna l-fakultà sabiex aħna nkunu nistgħu iktar nidħlu fl-irħula u waslu l-messaġġ, wieħed mill-messaġġ li qed waslu huwa li aħna nqasmu numru ta' mistoqsijiet lin-nies. U b'dawn il-mistoqsijiet wieħed ikun jista' jidentifika jekk verament għandux problema jew le. Għaliex waħda mill-ikbar sfidi hija kemm il-persuna tirrealizza li għandha problema. Jien naf eżempju, Brian, jekk inti tistaqsi mistoqsija sempliċi lilek innifsek, jiena ġieli sellift il-flus biex immur nilab. Jekk għal dik il-domanda risposta hija iva, jiġifieri inti għandek problema tal-lob. Jekk jien naf forsi ġieli fallejt milli tmur għax-xogħol biex tmur tilab. Dik hija problema. Dawn huma sitwazzjoni reali li tista' Żgur, huma realissimi. Fil-fatt, nerġa' ngħid minn mindu launchajna s-servizz 1777, hemmhekk qed nirċievu numru ta' telefonati u nirċievu mhux sempliċement minn nies li qegħdin fil-problema, iżda anke minn familjari. Jiġi Brian, il-problema qiegħda li ma' kull persuna direttament li tkun involuta li għandha problema tal-lob, tal-vizzju, hemm bejwieħed ieħor indirettament minn persuni oħra li jkunu din isofru. U allura grazzi għal dan is-servizz u eventwalment għal servizzi oħra li ħankunu qegħdin noffru fil-futur, qed naraw li noffru tal-inqas għajnuna u direzzjoni lil dawn in-nies. U dawn it-tip ta' attivitajiet huma anke way kif l-industrija per se tagħti xi ħaġa lura lis-soċjetà. Jiġifieri inti għal kull industrija li toħloq dejjem ikun hemm dak li ngħidulhom externalities. Ġifieri jekk qed insemmu l-manifattura, inti bl-industrija tista' jkun qed tħammeġ l-arja. Sewa, issa l-industrija tal-lob ma tħammitx l-arja, iżda l-externalities tagħha huma li ikollok nies ibatu soċjalment minħabba l-problema tal-vizzju. Allura wieħed jista' mhux ħanejdu hekk biex ipatti, ma tanqas ir-responsabilità dik li ngħidu corporate social responsibility hija li tanqas toffri lura xi ħaġa lis-soċjetà. U dan huwa way kif aħna din ngħidu l-industrija sabiex tanqas dawn il-fondi nagħtu parti minnhom ukoll lura l-soċjetà. Issa kolli nistaqsik x'inhu l-effett tiegħu dan il-programm. Dal-programm għandu diversi effetti, jiddependi skont l-attività xi tkun. Jekk eżempju qed naraw hawnhekk ġewwa s-Siġġiewi grazzi għal dal-proġett nistgħu naraw li iktar żgħażagħ jistgħu jmorru jipprattikaw din l-attività moħħhom mistrieħ għax huwa aktar sikur u dak li jkun tkun aktar inċentiv għalih sabiex imur u jipprattika di tradizzjoni. Ġifieri apparti li inti tkun qed tkabbar it-tradizzjoni u l-kultura f'dan każ f'dan il-lokal, f'din il-belt. Però li minn hemm inti qed tkun qed tiġbed iktar nies li jmorru jipprattikaw xi tip ta' attività. Issa tkunx din l-attività jew attività oħra, l-importanti li inti tkun qed toffri alternattiva għall-lob. U dan huwa mezz ta' kif mezz effettiv ngħid jiena ta' kif wieħed jista' jipprovdi din l-attività.
Nikolas, ovvjament, bla dubju ta' xejn din-lajnuna kienet utla ħafna. Kruċjali u biex stajna li dal-proġett seħ, bażikament għax ovvjament kulħadd jaf li l-festi jinġabru minn fondi ħanajtek li l-poplu tal-lokalità ta' dak li jkun ħanajtek jagħti min-naħa tiegħu. Issa ovvjament il-flus li jinġabru ma tkunx tista' li tinvesti f'ċertu affarijiet. Allura kien dal-proġett li Kważi kemm tkopri l-ispejjeż. ħanajtek, iva, kważi iva. Allura bażikament permezz ta' dal-proġett aħna rnexxilna li ngħidu isma' ejja ninvestu fis-sigurtà tan-nies li jitilgħu jew li ser jitilgħu fil-kamra tan-nar u bekk ovvjament seta' sar realtà. Infatti anke min-naħa tagħna il-mod ta' kif investejna f'dawn il-coveralls qegħdin kuluri differenti, għandek 4 kuluri differenti. Għal fatt li inti ġewwa kamra tan-nar m'għandekx xogħol wieħed u daqshekk, imma għandek sezzjonijiet differenti, għandek is-sezzjoni tan-nar tal-art, imbagħad għandek sezzjonijiet fin-nar tal-ajru fejn għandek ix-xogħol tal-porvli, ix-xogħol tal-kulur, ix-xogħol tal-berqa, li dawk in-nies kollha kemm huma kollha għandhom kulur differenti li awtomatikament jagħti juri isma' jiena qed naħdem f'dik is-section partikolari, l-ieħor qed jaħdem f'dik is-section partikolari. Allura anke bil-viżwal stess inti qed twassal messaġġ isma' dil persuna qiegħda fuq dak il-lant, dik il-persuna qiegħda fuq dak il-lant, mela isma' jiena rrid noqgħod attent ħalli ma jkollokx forsi kimiċi li ma jitħaltux fl-imkien li mhux suppost, anke b'mod viżwali qiegħed twassal il-messaġġ għal aktar sigurtà fl-aħħar mill-aħħar. Silvia, ovvjament, bla dubju ta' xejn, il-Responsible Gaming Foundation f'dan il-każ għenet il-Kamra tan-nar San Nikola fis-Siġġiewi. Però ovvjament ma tgħinux il-kmamar tan-nar biss. Nimmaġina, hemm diversi, hemm forsi tina xi eżempju ta' Brian, kif qedlek, aħna din sena l-oħra ħriġna s-sejħa applikaw, jekk mhux se jżbar 31 għaqda differenti, jekk huma sportivi, jekk hux edukattivi, tal-Knisja, Gazini, kien hemm divers, kienet imqasma sew l-applikazzjonijiet. U ġew approvati 21. Kif qed ngħidu eżempju proġett interessanti da tal-aħħar kien tal-Alternative Learning Program. X'inhu għada dana l-Alternative Learning Program huwa sejt programm edukattiv mill-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn tfal u żgħażagħ li ġejjin minn background daqsxejn diffiċli, meta ngħid background diffiċli, eżempju ikollhom il-ġenituri jew ikollhom problemi soċjali jew forsi ma setgħux ikollhom l-opportunità li jimxu l qudiem u flok jintilfu barra sistema edukattiva ituhom iċ-ċans li jipprattikaw xi ħaġa bidejhom ħanejdu hekk li tkun tista' tkun utli għall-futur tagħhom. U allura given li anke daw ġej minn problemi soċjali, rajna kif grazzi għal Responsible Gaming Foundation iffinanzjajna proġett ġdid li daħan nkunu intuhom kors fuq money management. Fejn nkunu qegħdin nagħlmuhom kif jagħmlu priorità fuq l-ispiża tal-flus tagħhom fejn peress li l-ammont ta' flus ma jkunux kbar, rridu naraw kif dawk il-ftit flus li jkollhom jutilizzawhom bl-aħjar mezz possibbli. U dan qed isir b'diversi metodi u forsi kalla jrid imbagħad niġu wkoll nġibu xi rappreżentanti ta' dan il-proġett u anke jispjegaw f'aktar dettall, però hemm proġetti oħra, eżempju f'Fakar San Ġwan kien hemm in-Nursery San Ġwan fejn hemmhekk ġibna lil Toto Skellaċi wkoll u persuna famuża ħafna fejn jidħol il-futbol u hemmhekk wafqu programm ta' nursery ġdid għat-tfal ta' età żgħira u għamlu sens sajf sieħ sa tgħid programm ġdid ukoll grazzi għal Responsible Gaming Foundation fejn hemmhekk iffinanzjajna wkoll bl-għalen, il-kits u dawn l-affarijiet kollha neċessarji sabiex din l-attività setgħet isseħħ. U allura hemmhekk kemm jista' jkun minn duma żgħar nipprovaw ndarruhom l-isports flok imorru għal attivitajiet oħra. Jiġifieri kif tista' tara l-attivitajiet huma varji ħafna. Però kif qed ngħidu hemm 21 programm li benefikaw, jekk għalajx nibdew nġibuhom ukoll anke fil-programm tiegħek ukoll, u sabiex hekk inkomplu nippromuovu ix-xogħol ta' Responsible Gaming Foundation. U għaliex qed nagħmlu għadi? Għaliex aħna rrealizzajna meta il-lonċjajna wkoll is-servizz tal-helpline 1777 kull darba li jkun hemm xi tip ta' promozzjoni fuq it-televiżjoni jew fuq xi media oħra, kwalunkwe media, naraw li n-nies tagħmel il-kuraġġ u ċempel tfittex l-għajnuna. U dik hija importanti għalina għaliex nafu li tista' tgħid sa qabel ma kien hemm dan is-servizz ma kienx hemm għajnuna ad hoc għal min qed isofri mill-problema tal-lok. Jkun hemm persuni li qasbis ikunu jafu li teżisti din l-għajnuna. Ekku fil-fatt aħna Brian dan huwa sena kull minn hemmhekk tista' tgħid, allura bil-fors li hemm bżonn li
kemm jista' jkun nippromovu dawn is-servizzi u ngħidu lin-nies barra li isma' llum hemm l-għajnuna m'intix l-ewwel u l-aħħar persuna jekk għandek il-problema tal-vizzju tal-lob li ħajkollok il-problema u llum allura grazzi għal din l-għajnuna nies m'għadhomx emarġinati. Iżda jafu li hemm is-support, jafu li jisma' dawn mhux se jiġu se jkun xi tabu li titkellem fuqha u mhijiex xi ħaġa li jisma' inti għandek tiġi kastigat. Iżda li għandek tirrikonoxxi li hemm problema u għandek l-għajnuna fejn tista' ssibha. Ħabib jien nirringrazzjakom li kontu magħna, grazzi ħafna Nikolas, grazzi Grazzi ħafna Jibri. Silvio, aħna minn qalbna nawgurawlkom anke lajt it-tajjeb, ukoll appuntament ieħor flimkien miegħek issa jkun għal ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna minn hawnhekk aħna mmorru għal wafqa qasira ta' ftit sekondi u bad kif niġluha terġgħu ssibuni fil-kċina fejn hemmhekk ħankomplu b'aktar tisir.